Fis-sena Mindu ġiet inawgurata t-taqsima tal-Hate Crime and Speech f'Ottubru tal-2017 saru ma' 302 rapporti. Fost l-aktar rapport komuni kien hemm kliem ta' mibeda ippubblikati fuq siti ta' midja soċjali bħal Facebook u TikTok. Bosta NISA, il-komunità LGTIQ+ dawk li jħadnu twemmin reliġjuż jew politiku differenti u anke barranin sfaw vittma ta' dan kollu. L-Assistent Terpista Andre Soler spjegalna kif tul iż-żmien tal-pandemija it-taqsima ħarġet 41 kwerela. Llum kellna 41 kwerela u palissa hemm numru ta' każijiet fil-Qorti fej dawn nies li jagħmlu dawn il-tip ta' kummenti jew atti qed jiġu proċessati b'mod legali. Hemm ċans li fil-liġi tgħidilna li jekk wieħed jinstab li għamel hate crime jew hate speech, hemm ċans ta' ħabs bejn 6 xhur u sentejn. Soler spjega wkoll li wara li jsir rapport dan jiġi diskuss u analizzat minn tim intern u jinvolvu lill-avukati fejn meħtieġ. Li mbagħad tintbagħat lill-pulizija. Min-naħa tal-pulizija mbagħad huma jkollhom il-lead fuq il-każ u mbagħad jistgħu jieħdu proċess jieħdu steps legali kontra il-persuna. It-taqsima toffri wkoll appoġġ legali u psikoloġiku lil vittmi ikkonċernati. Min jixtieq jikkuntattja li taqsima tal-Hate Crime and Speech jista' jibgħat email fuq stophatemalta@gov.mt.